Frott ta' tkabbir ekonomiku ġewwa pajjiżna nħoloq każino ieħor, bl-isem Casino Malta. Każino li m'għandu l-ħsieb iżda mhux biss li jolqot lill-Maltin iżda wkoll lit-turisti. Dan għaliex kif sqar eżattament Kevin Deċesra il-proprjetarju ta' dan il-każino ftit tal-jiem oħra ser ikun tiġu Malta madwar 800 turist biex jilagħbu turnament kbir tal-poker. Biex jinfetaħ Casino Malta kienu investiti 12 miljun euro, b'hekk dan huwa raba' każino liċenzjat f'pajjiżna. Casino lussuż bid-direttur maniġerjali Kevin Deċesari jgħid li sa mill-bidunet ix-xewqa tiegħu kienet li jkollu l-istil ta' Las Vegas. Tal-investiment kien jinvolvi infiq ta' xi 12 miljun u nofs. Konna bdejna bil-naħsbu li ħanhom fuq inqas, imma kif beda jgħaddi żmien iktar bdejna bid-diżini li kellna bdejna dejjem nimpruvjaw u ddeċidejna li mmorru mhux każino qisu normali ma prova każino qisu tipo Las Vegas. Deċesari aċċenna tkabbir ekonomiku li għandna f'pajjiżna u kif huwa riżultat ta' hekk li proġetti ta' dan it-tipu kobor huma possibbli. Ifhimni ma naħsibx ħadd ma jista' jgħid li l-ekonomija mhux sejra tajba. Tara l-fatti minn Eurostat u affarijiet hekk, mhux jgħidu l-gvern jew l-oppożizzjoni da li tara. Ovvjament it-turiżmu jgħin ħafna u l-prezz it-turiżmu hija tajjeb u il-fatt li kumpanija bħal tagħna lesta tonfoq xi 35 miljun fuq il-proġetti kollha, ovvjament naħsbu li l-ekonomija hija sejra tajba. Il-proċess biex inħarġu il-liċenzja kien wieħed dettaljat u li ħażmin, mhux biss kien hemm kondizzjonijiet marbuta mal-ammont ta' investiment, iżda wkoll man-numru ta' ħaddiema. Dak maqbul inqabes. Il-ftehim li kellna mal-awtoritajiet kienet li niftħu b'50 ruħ u wara sena u nofs nitilgħu għal 150 ruħ. Ftaħna llum 180 ruħ. Illum il-każino m'għadux biss marbut mal-lob, iżda wkoll huwa stil ta' divertiment. Il-każino f'Paċivil qed ikun immexxi minn imsieħba mill-Estonja magħrufa bħala Olympic Entertainment Group b'esperjenza vasta fis-settur. Xi ħaġa li qed twassal biex kollox beda fuq nota tajba, tant li wieħed mill-akbar tournaments tal-poker fl-Ewropa se jsir f'dan il-post fi żmien li ġej għalih jattendu mijiet ta' parteċipanti u segwaċi. Għandna tournament ta' xi 700 ruħ f'Marzu li ġej. Dan huwa mod ieħor kif is-settur tal-gaming f'pajjiżna qed ikompli jkun pilastru ewlieni għall-ekonomija.